L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-bira jippubblika ċensiment dwar il-bidja 2010. ċensiment li jsir kull 10 snin u li jitfa' dawl fuq is-settur agrikolu Malti. Id-Direttur tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Michael Paceros qal li dawn ir-riżultati għandhom jiġu konsidrati fit-tfassil tal-politika fil-qasam agrikolu. L-istess statistika uriet li meta mqabbel mas-sena 2001 naqsu n-numru ta' baqar bi kważi 15%. Naqsu koll n-numru ta' majjal bi kważi 14%. Al kontrarju żdiet l-ammont ta' naċ u mos b'14 u 11% rispettivament. Skont dan iċ-ċensiment ir-raba użat żdiet bi kważi 19% fil-waqt li naqset bin-nofs ir-raba żdingata. L-iktar inħawi fil-gżejjer Maltin li fihom tiġi kkultivata l-art huma l-punent u nofsinhar ta' Malta u Għawdex. Jirriżulta wkoll li l-età medja tal-bdiewa kemm dawk part-time kif ukoll dawk full-time żdiedet b'sentejn meta mqabbel mas-sena 2001. Sa wissu 2010 kien hawn kważi 14,500 bidwi u kważi 4,000 nisa ħaddiema li normalment jaħdmu fl-eliqi tal-familja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet id-diriġent ta' Katania Pietro Lo Monaco ħabbar li l-klab tas-Serie A kien se jtem qabel il-waqt iż-żjara tiegħu f'Malta. Fi żmien il-festi Katania kienu pajjiżna biex flimkien ma' klabb ieħor Taljan Torino u żewġ rappreżentanti lokali Hibernians u Ormi labu tournament kwadrangolari. Skont Pietro Lo Monaco il-lukanda ma trattaċ tajjeb lit-tim Taljan fost l-oħrajn minħabba li kell. Kummenti li urtaw ferm lill-General Manager tal-Emeridien Franco Vella, għaliex fi klimu l-lukanda mxiet mal-ftehim li kellha mal-Aġenzija Media Sport Event. Min-naħa tagħha fi stqarrija l-MFA fil-waqt iddistakkat ruha mill-kummenti tal-Lo Monaco fakret li fl-aħħar snin l-istess lukanda ospitat klabb żoħra ta' fama mondjali fosthom Juventus u Parma li ħarġu sodisfatti. Intant Torino li wkoll kienu pajjiżna għal training camp simili fl-istess żmien irringrazzjaw lil Malta għal dik li huma sejħula żjara sodisfaċenti. Matul it-tieni gwerra dinija konsegwenza tan-nuqqas ta' ikel il-gvern ta' dak iż-żmien kien iddeċida li jibda jissajjar l-ikel għall-komunità. Dan wassal biex ġew stabbiliti kċejjen tal-komunità illi baqgħu magħrufa bħala Victory Kitchens. L-ewwel Victory Kitchen fetħet bħallum 70 sena ilu. Il-post Ħallija. Ninsabu fil-lokalità ta' Ħallija, propju f'din it-triq fuq waħda mid-djar f'din it-triq, eżattament bħallum it-tlieta ta' Jannar 1942, eżattament 70 sena ilu, infetħet l-ewwel Victory Kitchen f'Malta. L-ewwel Victory Kitchen fi żmien it-tieni gwerra dinija hawnhekk fil-lokalità ta' Ħallija propju f'din it-triq, minn hemmhekk il-qudiem fl-eqel ta' gwerra mbagħad madwar il-pajjiż kollu infetħu total ta' 42 waħda. Sa jannar 1943 mal-180,000 persuna kienu jingħataw ikel minn total ta' 42 Victory Kitchen li f'dak iż-żmien fetħu f'pajjiżna. Il-Maltin kienu jinġabru fi kjuż twal, jiġbru l-ikel u jmorru bih lura d-dar. Kien hemm anke pien uħroġ għal dawk li kienu jinqabdu jisirqu l-ikel. Nies anke ntbatu xhur ħabs wara li nqabdu jisirqu l-ikel. L-arż minn għal-Maltin fit-tieni gwerra dinija kien f'April 1942. Fil-15 tal-istess xar, ir-re George VI offra George Cross lil Malta. Il-President Amerikan ta' dak iż-żmien Franklin Roosevelt kien sejħ il-Malta f'jamma żgħira tixel fidlam. Fis-sigħat li għaddew il-GRTU iddeskrivit l-andament ħażin tan-negozju fi żminijiet tal-festi bħala rekord li ma jitwemminx. U dan minħabba diversi fatturi, fosthom minħabba xogħlijiet li qed isiru fil-Belt Valletta in-nuqqas ta' spazju għall-parkeġġ u trasport pubbliku. Il-GRTU qalet li ġabret dawn ir-reazzjonijiet minn negozji differenti fosthom distributuri tax-xorb u l-ikel, ħwienet tal-ħwejjeġ, tax-xar u taż-żraben, ristoranti, ġojjellerji u supermarkets fost l-oħrajn. Iżda skont il-Ministru Tonio Fenek, in-negozji fil-Belt Valletta marru tajjeb. Jiena l-feedback ġenerali kien wieħed tajjeb anke fil-Belt Valletta nifisha, nerġa' ngħid, jiġifieri jiena ikellmuni nies minn ħwiena differenti u allura mhux kulħadd ikollu l-istess sentiment. Mistoqsi fuq dak li qalet il-GRTU dwar l-andament tan-negozju fil-Belt Kapitali ta' pajjiżna, Tonio Fenek għalhekk.
Ovvjament il-GRTU għandha wkoll il-feedback tagħha, fl-aħħar mill-aħħar l-istatistika tiġbor u naraw ir-riżultati finali ta' dak li effettivament ikun. Però jiena in ġenerali ma naħsibx li kelli l-istess feedback. Issa li għadda l-miliet, it-tama tas-sidien tan-negozju huwa li l-beħ jiżdied fis-sales fil-ġranet li ġejjin. Fis-sajf li ġej, Londra se tkun fl-aħbarijiet minħabba li ser tospita l-Logħob Olimpiku, iżda mhux biss. Fl-istess perjodu Reġina Elizabetta II ser tiftaħ eżibizzjoni f'Buckingham Palace b'kollezzjoni ta' diamanti biex tfakkar is-60 anniversarju minn meta ħadet it-tron. Elizabetta II għandha rabtiet mill-qrib ma' Malta, ċitt f'pajjiżna seba' darbiet. Il-fotografu veteran Frank Attard kien l-uniku fotografu Malti li kellu aċċess jieħu ritratti fiżjarat kollha illi r-Reġina għamlet Malta. Difatti jiġi kun l-uniku fotografer, ħadd ma jista' jiswa nisħolina biss, imbagħad il-ġurnalisti Ingliżi u Maltin jiġu l-uffiċċju tagħna jażlu r-ritratti u ntuhom b'dak il-partu. B'aktar minn 50 sena esperjenza, il-fotografu veteran Frank Attard ħa ritratti ta' kull avveniment illi kellha f'Malta. Ir-Reġina Elizabetta II. L-events li kellha Malta kważi kważi 99% kollha jiena minnhom, kull darba li ġiet. U minn dan hija ġietx seba' darbiet ir-Reġina Malta. L-ewwel darba kien fin-19 minn għalija 54 xi ħaġa. Frank Attard qal li jinsab kbur li sal-lum ir-Reġina għadha qed iżomm ritratti minn tiegħu bl-esperjenzi tagħha kull meta ġiet pajjiżna. Għanda l-album ta' ritratti, samsa kienet Malta, kull darba li kienet iġi Malta, kull namlu l-album. Mistrikland kienet tubat l-album kull darba. Apparti l-Reġina Frank Attard jgħidilna il-ħar ritratti wkoll lill-membri oħra tal-familja reali, kull meta dawn ġew Malta. Kif mur il-Pawlo, ħafna żmien il-Pawlo jiexu, pinja fil-Pawlo, Prins Filipu, u kienet mur tarahu. Imma r-Reġina kienet vera minn tagħna nara jiena. Ma kien għaw umma u koll, kien marja kien għak Malta u koll, u għahta Princess Margaret u Prince Charles u ta' Prince Charles għandi ritrat jgħed għal-qalbin. Fost l-oġġetti l-Reġina mistennija teżebixxi f'din il-wirja, hemm ġiżirana b'madwar 25 diamant, pendent ta' 22 karat u ġojjelli oħra. Fost ombrazzuletta li rċivit mingħand il-Gvern tal-Afrika ta' Isfel, felluq il-21 sena tagħha.